Il-Qorti Ċivili laqet mandat inibizzjoni li l-Malta fetħet kontra l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Piloti l-ALPA fid-dawl ta' teddida ta' strajk li jista' jiswa l-kumpanija man €900,000 kuljum. Ir-rikors tal-Malta sar it-tlieta filgħodu u l-imħallef Silvio Meli appunta is-smigħ tiegħu għal 10 tiem oħra. Fil-fatt il-mandat jitlob li ma tittieħedx azzjoni industrijali li tkun tista' tippreġudika l-operat tal-kumpanija f'mument sensittiv ħafna, b'mod partikolari azzjoni li tipperikola s-sostenibilità finanzjarja. Dan f'mument fejn għaddejjin ukoll negozjati ma' sieħeb strateġiku bilan il-Gvern iwassal għal viabilità kummerċjali fit-tul. Jirriżulta li l-Malta qed targumenta li fil-waqt li kulħadd għandu dritt tal azzjoni industrijali ma tistax tkun rikattata f'dan il-mument sensittiv. War l-appell tal-MHRA biex dan il-mument kulħadd iġib l-ewwel interess nazzjonali tkellmet ukoll il-Kamra tal-Kummerċ. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li t-teddida ta' azzjoni industrijali fl-iktar perjodu importanti għall-Malta ma tagħmel ġustizzja għall-ebda kawża u hija meqjusa bħala waħda irresponsabbli. Xi ħaġa li fi kliem il-Kamra tal-Kummerċ mhux biss tipparalizza l-pajjiż iżda tkun qed tiriskja mijiet ta' impjiegi marbuta mas-settur turistiku. Din tpoġġi wkoll f'periklu l-ekonomija għalet il-Kamra tal-Kummerċ. Intqal il-Kamra tal-Kummerċ dejjem saħqet fuq l-importanza strateġika tal-Malta għal-pajjiż. Relazzjoni intima bejn l-Malta u l-industrija tat-turiżmu hija ċara u għandu jsir minn kollox biex tkun salvagwardjata l-industrija tat-turiżmu b'mod partikolari issa f'nofs l-istaġun. Qalet il-Kamra tal-Kummerċ li tenniet kif l-Malta hija kruċjali għal setturi oħra fosthom il-manifattura. Il-partijiet kollha involuti għandhom ipoġġu l-ewwel l-interess nazzjonali u l-interess fit-tul tal-Malta bħala l-uniku priorità qalet il-Kamra tal-Kummerċ. Intant reġgħet ikkummentat l-Assoċjazzjoni tal-Piloti li qalet li ċifri dwar is-salarji u talbiet tal-bdoti mxandra fl-aħħar jiem huma eżaġerati.